Tard il-ħamis filgħaxija kienet konkluża l-fażi eliminatorja taż-żewġ konkorsi tal-Kanzunetta Indipendenza għal din is-sena. 10 membri tal-ġurija għażlu 40 kanzunetta minn total ta' 74 li ġew sottomessi għall-edizzjoni ta' din is-sena. Minn dawn 20 kanzunetta se jkunu qed jieħdu sehem fil-konkors tal-kbar fil-waqt li 20 kanzunetta oħra fil-kategorija Junior. Kienu 5 ġurati differenti f'kull kategorija fil-preżenza ta' nutar ma' kull ġurija li votaw sabiex saru magħrufa l-20 finalista f'kull kategorija. Il-pubbliku ser ikollu ċans li jivvota l-kanzunetta favorita tiegħu billi jivvota permezz ta' televoting. Il-linji ser jiftħu nhar l-1 ta' Settembru fejn kull kanzunetta ser ikollha numru abbinat magħha. Matul il-ġimgħa ta' qabel il-festival fuq Net Television u Net FM ser ikunu qed jittellaw programmi speċjali marbuta ma' dawn iż-żewġ konkorsi. Għal din is-sena ġie deċiż li l-kartolini abbinati mal-kantanti kollha ser ikollhom tema marbuta mal-ambjent. Is-serati finali ser isiru fi 17 u 18 ta' Settembru fejn il-preżentaturi fl-edizzjonijiet ta' din is-sena ser ikunu Michela Dalli u Marka Zoppardi għal KKI Junior fil-waqt li Vela Rivella u Kien Kutajjar se jkunu qed jippreżentaw il-KKI riservat għal kantanti stabiliti. Is-serati finali tal-konkors Kanzunetta Indipendenza Junior u tal-konkors Kanzunetta tal-Kbar ser jixxandru live fuq Net Television fit-8:30 ta' filgħaxija.